nixjier xiba fija mis-sabiħ li saħħarta kbir. Jien la jqarribni żmien lejn xifer il-ġejjin ma nibqax li jien. Jekk niġi f'dak l-estrem jibrettijek għat id-dem tajt isir dan sem. Jekk b'saħħti ma nibqax li ma tabbandunax żejjed ma tarax. Jekk nibda ngħid il-ħmerijiet dak il-klim ta' imħabba jdubu jgħid fiskiet. Jekk il-passat nibda ninsih nixtieq li tfakkarni fis-sabiħ. Għajdli li ma tinsinix xorta jtikmix minni ma jaħbix dak illi għalik tajtli għandi d-dinja bik imħabti ġarra fiex kif nista' ngħix mingħajr beżat li d-ċertezza fija ma tmut qatt. Wedni mill-ġdid li fil-ħażin li fix-xjuritna nwensu lil xulxin. Wedni li tkun inti l-bastun jekk fuq riġlejja ma niflaħx inqum u jekk xi kliem irrepetih ma tgħidx li qed nobloq u niblieh. Qalbi lurik tinkwetax Mill-kelma tiegħi le tiddubitax. imħabba lik ma tispiċċax. La żmien itir il-bajtar ikun sar Għalija tkun